Grazzi tal-li qed issegwu l-proġett Artek, proġett tal-Fondazzjoni Satar u l-Kunsill Malti għall-Arti, fejn flimkien qed nesploraw aspetti differenti tal-arti u t-teknoloġija u fl-istess ħin nippromuovu l-kreattività. Nfakkarkom li iktar informazzjoni dejjem tistgħu issibuha fir-rivista Satar fis-sit satar.org.mt kif ukoll fuq l-app tas-Satar. Magħna għall-aħħar mudell għandna wkoll lil-Kit biex jispjegalna kif se nibnu dan il-mudell. X'ismu dan il-mudell, Kit, naf li huwa qalbek ħafna. Il-kelma wis sabiħa. Dan huwa iż-żeotropju, propjament iż-żifna taż-żeotropju. Iż-żifna taż-żeotropju. Ejja naraw daqsxejn xi jinvolvi. Din kif għad fil-bidunet kienet challenge kbira. Li tmiss ftit ħajr lejn id-disciplini diversi li wieħed żgur ħajpinġi, li wieħed żgur forsi ħajmisma' idea ta' drama u direzzjoni, ġa diffiċli minnu nnifsu. Imma xtaqna nagħmlu xi ħaġa li toħloq propja il-moviment, li toħloq propja s-sinkronizzazzjoni tal-moviment, li tfakrek fit-sfin, fid-disciplina ta' sfin, u minn karta ċatta jfor. Għal xi ħaġa tisfen, ovvjament hemm differenza kbira. Żgur, jinvolvi proċess daqsxejn. U fil-fatt dik kienet proċess ta' riċerka. Qed naraw daqsxejn kif nagħmluh. Iva, kien biċċa xogħol li aħna nissemplifikaw ħafna, biċċa xogħol li għandna teknika ħaġa verament sempliċi. Fil-fatt, ekku, l-array ħajrċievu bħal dejjem it-template, il-modell bħala flatpack u ħatkun tinkludi daw il-partijiet. Fil-fatt għandna nofs iċ-ċilindru prinċipali jinqata' minn ġol modell, għandna nofs ieħor li jkompli miegħu, sewwa, u għandna xi faxex li jservu ta' raġġi biex issaħħaħ iċ-ċilindru. Sewwa, affarijiet. Fil-bqija għandna xi triki li jintużaw propja biex taqqad flimkien il-parti ta' fuq jekk hemm bżonn. Probabli ma jkunx hemm. Bħal-ek skorfin jgħidhom jizommu. Però bħalissa m'hawnx animazzjoni, għadu voice. Daħħad tkun parti t-tieni biċċa li ħanispjegaw f'dan il-proċess. Dan għandu wara. Ekku. Fil-fatt wara se taqra żewġ modelli dawn huma identiċi l-ewwel żewġ partijiet prinċipali. Tajjeb. Daw jridu jiġu mwaħħlin illi pratikament jridu jitqattaw il-frakk kollha li jifdal. Daw se jkunu maqtuwajn u ġast jinqalgħu dawk il-frakk il-frak li għandi. Il-biċċiet. Fil-fatt issa għandna żewġ faxex lesti biex jiġu armati ma' xulxin. B'dan il-mod fejn inti għandek ikunu dejjem l-istess pożizzjoni, għandek waħda minnhom fiha nofs qata u dik tittirkeb fuq il-qata li teżisti, li tittirkeb fuqha hekk. Sewwa, all right. Sewwa, hawnhekk ħanuża, nista' ħanuża staple fil-verità biex ngħinha teħel iktar żgura għax hemm il-moviment involut. Forsi nistgħu nagħmlu xi tape minn ġewwa wkoll. Hawnhekk nkun qed ninkollha u fil-fatt mbagħad qed naraw ukoll fid-dettall fuqha dik tiġi lajnjata. Issa tieni biċċa ħanagħmluha fuq u ħanpoġġu kif għamilna. L-istess mod. Din tirkeb fuq din, mela hawnhekk ħajkolli lil din tirkeb fuq din. Għandek isu repetizzjoni. Tajjeb. Biex inti dejjem ikollok l-istess bot ukollu minn waħda l taħseb dik xi ħaġa importanti ħafna. Importanti għalhekk qed nistatjaw bihom ukoll. Ġa għandna ċilindru relativament b'saħħtu, għax il-kartu li qed nipprovdu huwa ta' pis oħxon, jiġifieri. U mbagħad ħanużaw ir-raġġi li permezz ta' naqra kollha u naqra tejp fil-fatt tara dik hemmhekk ġiet il-matematika li semmejna, di qed taqbel preċiżament biex iċ-ċirku jżomm il-forma tiegħu. Perfetta. Għanna għal-fuq u għal-isfel u Dettal żejr huwa li ħanarawh mill-qrib huwa li hawnhekk għandna xi kaxxi żgħar pinġuti biex jiggwedawk biex inti ma tagħmilx din ma tkunx qiegħda dejja miċ-ċentru. Sewa biex twassal min-naħa l-oħra eżatt. Min-naħa l-oħra minn fejn suppost. Mela għandna waħda fuq u waħda tikkrossja kontra tagħha fuqha. Eżatt, noħolqu salib. Mbagħad għandna salib u l-istess ħaġa isfel. Salib. U l-istess għandna l-marki. Hemm il-marki perfetti hemm huma dawk huma. U ovvjament waħħalhom b'xi glux. Daw jitwaħħlu bil-glu u tista' żommhom bil-paper. U dejjem minn ġewwa. U tista' tpoġġi xi tejp ukoll. Jew minn ġewwa jew minn barra tnejn tajjeb. Għamilna l-marki wkoll tal-imod li s-salib hawnhekk kemm jiġi hekk u ta' taħtu tiġi naqra offset kontra tiegħu ħalli saħħadha minn kull imkien. Tajjeb ħafna. U din tal-animazzjoni mela? Mela, biex wieħed jagħmel animazzjoni, aħna ħsibna f'kull livell, f'kull modell dejjem ħadna ħsieb illi kemm dak il-array jew arrejja li sempliċement tixtieq tipprova dak li tajnija. U mbagħad ħalli tibda minn hemm. Kull livell ħa nipprovdu. Meta li tkun tajthom xi ħaġa kompluta. Ekku, ħa nipprovdu folja oħra li tinkludi waħda mill-istrippi
ta' Zefira. Bħal din, Li ħatkun biex tgħinek. U aħna naqduha minn waħda l fuq l-oħra billi ġastanka biċċa tejp hija ġab iżejjed. Li maħna suppost mhux qiegħda ċirku sħiħ, ma nirrakkomandax li tagħmel ċirku sħiħ. Għax dik kif taħdem, ma tiddaħħal hemm ġew, waħda toverlapja fuq l-oħra u kif tiġi tajba. Mill-ewwel il-qies ħajjieħu ċirku sħiħ, x'in iddawwara ftit ħajġa jidħol il-fiżika, image-centric fugal force. Illi timbuttaħħal barra s-sepposta, u kol is-sepposta hemmhekk. U fil-fatt għandna verżjoni. Għas twaħħala ġviri? Le, l-iktar ġili għolit l-fuq u għamil tela biċċa tejp. Naqra ta' dik biss. Ħalli u kod tbiddel. Tibiddilha. Fil-fatt aħna ħan niprovdu xi tnejn jew tlieta animazzjonijiet. Tajjeb. Biex tibda. Tajjeb, ħafna. Tajjeb, prosit. Sema jekk forsi hemm xi ħadd li jixtieq joħloq xi ħaġa hu nagħmlu mod. Tajjeb kwis. Fil-fatt aħna ħanalmuhom issa f'din is-sessjoni kif tista' toħloq animazzjoni tiegħek stess. Tajjeb ħafna. Propjament tkun qed tiffolowja tarġit propri li semmejna l-ewwel anke ta' kif joħolqu frame wara frame animaturi professjonali. Tajjeb ħafna. Biex nagħmlu hekk ħanużaw propja taħlita ta' dak li ħantuhom aħna, fatt aħna ħantuhom jekk ħatuża dik li tajnik diġà aħna daw ħajkunu imwaħli mal-karta jkunu karta waħda titqasqashom inti mill-post u inti toħroġ fil-fatt il-film waħdu. Għandek iżix faċex bħal daw, għal dawk li qed joħolqu milli tajnihom aħna, diġà ħassib biċċa u biċċa u inti toverlapja darba. Tajjeb. Dik waħda. Kif ukoll ħannuri kif tista' toħloq stampa wara stampa b'animazzjoni. Tajjeb, forsi tpinġihom inti kif huma. Faddaw pinġejthom jiena. Għandi din li pinġejt jiena u għandi oħra wkoll li jedaw taħt li tinkludi propja mux Zefira f'dan il-klas, huwa asfu li ħajkun jiftaħu jara il-ġbina is-sekwenza kollha. Fil-fatt mbagħad għandna mudell ieħor li ħan esperimentaw bih propja hija sekwenza ta' xi ħadd qed jagħmel iż-żibra bħal ta' Michael Jackson. Jagħmel il-moonwalk. Sewwa, issa daħħalt il-ballun biex nuri wkoll movimenti ieħor. Sewwa, imma prinċipalment huma kollha differenti jew hemm uħud jirrepetu ruhom. Huma jibdew mill-1 sas-6. Il-moviment huwa kollu hemmhekk mill-1 sas-6. Mbagħad għandek bżonn is-7 ikun tarġa iktar darba biss isir. U mbagħad nerġgħu morru 6, 5, 4, 3, 2, 1. U jiġu 12 ir-ritratt li beda u spiċċa fil-fatt. Spiċċa loop ngħidulhom. Mela, ħammorru għal dik li semmejna bħala sorpriża ħanajdu hekk fil-bidu tas-serja. Fil-fatt il-mudell meta tajnilu konna l-artist digitali konna tajnilu din it-tieqa. Iva. U sajna wkoll tieqa oħra hawnhekk. U żajnija wkoll anke biex tamplifika l-ħoss u xek. Ekku. Issa nistgħu nużaw propja d-device. Bħala dik li jdu lightbox. Fid-dinja tal-grafika, lightbox intuża ħafna biex titracja oġġett fuq ieħor u tirrepeti ċertu disinni wara xulxin. U issa l-lightbox tagħna biex wieħed jara u tinftijem naqra iktar. Ħanuża xi tracing paper. U fil-fatt taraw li di propja til-għaddaw minn taħt. Mela hawnhekk għandi tieqa b'lightbox. U li għamilt huwa li bdejt bl-ewwel waħda. Sewwa, li f'dan il-każ ħanagħmel xi sempliċi sewwa. Ħanagħmel xi ħadd qed jerfa' l-weights, itella u jniżżel. Ħaġa sempliċi mhix żifna vera, ma sempliċi biex anke ma huwa moviment ekku. Sewwa, kull ma nkun qed nagħmel huwa karattru sempliċi ħafna. Stickman ngħidulu aħna. Stickman iva illi għandu l-weights qegħdin il-level ta' onqu. Sewwa, issa trick ħajkun li din hija number 1 u ħajtlaq kollox minnha. Kif ġiddin issa ħana l-animazzjoni l-kreattività li tiġini f'moħħi kif nagħmilha. Għamilt naqra ikbar dik ħajma għax fit-tieqa. Forsi jistgħu anke jaraw video clip żgħar ta' xi ħadd qed jagħmel dik ħalli jibqgħu josservaw jaraw. Inti tuża ġif ukoll. Tuża ġif ukoll. Ukoll. Jew tista' titlaq ukoll minn clip art jew xi ritratt li jeżisti. Sewwa, jaf tiddownloadja wkoll strippa. Strippa forsi ssibhom. Jista' jkun ukoll. Imma l-proċess huwa proprja li jiena naqbadhom daw kollha waħlin fuq xulxin, u mbagħad nfaħħom fuq karta bħal ma għamilt hawnhekk. Jiġifieri hawnhekk tlaqt jiena mbagħad. Poġġejt il-numru 1, il-numru 2 li ngħidu bil-istess li miegħu, 3, 4, 5, 6, 7. Hemmhekk lesta l-animazzjoni. Minn din nużaw it-teknoloġija tal-fotocopier. Fotocopier? Ta' kollox. Għamilt
għamilt kopja, Ġifieri dawn huma mwaħħlin kollha. dak li huma maħlin bil-istess tape li Fotokopi kelli lajt u ġiet fuq boġġejt. karta. Għamilt ġiex kopji, Tajjeb. issa qbatt mill-wieħed sas-seba' batt mis-sitta sal-wieħed minnhom, That's good. għattajthom, qasqasthom u waħħalt 6, 5, 4, 3, 2, 1. Classic. Mela hekk għandi dan il-6 huwa bħal da 6, il-5 huwa bħal da ħallinti kollok ċiklu sħiħ. ċiklu dejjem. Ġejt mort lura l-ewwel pożizzjoni li bdejna biha. Diki. X'in għamil din fotokopja oħra? Mela bdin imbagħad sajt għamilt karta sħiħa li tinkludi mingħajr ma jkun hemm il-karti li qattajna just biss Printjata Isa. il-frames li għamilna daw kollha. Issa tista' naqtaħħom bl-olli li rrid u l-olli li rrid huwa moti diġà mill-faċli Ovvjament minn tajnikom. hawnhekk ekku. Għax qed tkun tal-olja Le, taħt it-twieqi. Eżatt. Ekku. Mela daw tajthom kollha Żewġ bidrit ma' ċentimetri, xulxin. forsi kemm fred. U kif orejna fil-fatt fl-ewwel fażi meta rejna żeffina titpoġġa hemmhekk, din rikbet fuq waħda u issa ħanurikom ukoll kif iddaħħalha fil-mudell. Sewa. Sewwa, kif indaħlu fil-mudell din tidħol hemm ġew. Kull ma titanqas għandek għalfejn iżarmaw. U hekk tkun faċli wkoll biex tibdel minn waħda l-oħra meta trid. Mhux xi ħaġa permanenti. Ekku, Imma għandek xi ħaġa li dejjem tinbidel, isa versatili. meta tagħtiha l-ewwel spin, awtomatikament ħad tibda ssib iktar posta. Iva. U battejna ftit billi tiftaħa naqra mal-ħitan. Ekku. Għalhekk ma qatix. Ikollok bżonn kif qed inti biċċa tejb żgħira u twaħħalha Ftit żejra biex tibqa' kemm posta. iżomm ix-xogħol f'postu hekk. Tiftaħha kemm jista' jkun kollha. Ovvjament, ekku. U nistgħu fl-aħħar ngawdu l-animazzjoni li ħloqna. Jiġifieri bejn tista' tiffilmja, issa nurujlkom ukoll. Bejn nistgħu intu għad-dawl u jekk tħares mitwieqi bil-livell tagħhom inti ħadd tkun qed tara proprja. Bl-ispidi trid inti din l-animazzjoni li ħloqna biżżewġ propju. U naħseb hekk għadna propja il-modelli kollha flimkien. Ma ngħidlekx mur tagħmel naqra mużika wkoll bil-mużiċi startek, imma mhux impossibbli wkoll. Imma ħanajdu hekk biex ma nistgħux iżejjed. Wieħed għandu daw il-modelli żgur konnessi b'ċertu mod. Bil-mod kif tesprimi l-kreattività u kif tirrifletti anke fuq kemm hemm xogħol wara d-dinja u l-industrija tal-arti u tal-kreattività. Veru. Tajjeb ħafna proset ħafna kit aħna nittamaw li dawn il-proġetti oġbukom kif fettilkom anka fil-filmati ta' qabel jiena nissuġġerilkom li tibatulna ritratti bil-modelli tagħkom bit-tiżjien li għamiltulhom, forsi xi videos tagħhom qed jaħdmu għaliex le, forsi xi ġif kif edna. Iva. U naraw ix-xogħol tagħkom fuq korrespondenza@satar.org.mt biex aħna nkun nistgħu nixxerjawhom ukoll fuq il-mezzi soċjali tagħna.